Wara nuqqas ta' 35 sena, daw kollha li se jżuru raħal pittoresk ta' Ħaddingli fit-tmiem il-ġimgħa għall-festa ta' Santa Marija se jgawdu xejn isbieħ. Ta' nar maħdum mid-Dinglina Dinglin. Għall-ewwel darba f'35 sena, in-nar kollu li se jinħaraq matul dan tmiem il-ġimgħa inħadem mid-Dinglin stess fil-Kamra tan-nar 17 ta' Marzu tar-Rabat. L-aħħar festa li fija nħaraq in-nar maħdum mid-Dinglin kienet dik tal-1982 meta fl-istess sena kien ġie rrevokat il-permess tar-razzett tan-nar f'Ħaddingli. Minn dak iż-żmien sal-lum id-Dinglin kellhom jixtru n-nar minn kmamar oħra kif jispjega Kristin Użara l-President tal-Kummissjoni Nar fih dan il-laqda mużikali Santa Marija f'Ħaddingli. Ara, il-post tan-nar ta' Ħaddingli wieħed mill-antiki nett. Antik ismi ġivi għadu bil-ġebel tas-sejjieħ minn dak bħal ħitan tas-sejjieħ hekk mibli. Kien fih tlettik kmamar ġo fih u għandu żmien sew iktar fil-1910 xi ħaġa hekk naħseb dak il-post tan-nar l-antik, imma l-lum bla permess ma jista' jaħdem xejn fih. Minkejja mhux l-akbar spettaklu tan-nar li se jkun hawn fil-pajjiż fl-aħħar tal-ġimgħa, is-Segretarju tal-Kummissjoni Karl Ruth jgħid li din is-sena kellhom aktar libertà fl-għażla tan-nar. Se nibdew biħruq ta' murtali tal-bomba u lampjun u sfejr u blalen, fejn mbagħad jibdew murtali tal-beraq kolorit, murtali tal-beraq front, murtali tal-beraq biċ-ċentru, u mbagħad wara nduru fuq murtali tal-kulur. Mbagħad fl-aħħar hemm show ukoll b'sistema komputerizzata fejn se jkun hemm diversi ftuħ tal-beraq u tal-kulur, blalen, sfejjer, forom ukoll. Il-qofol tal-ispettaklu jintlaħaq il-ħadd fil-għaxija wara l-marċ tal-aħħar x'intidħol il-vara ta' Santa Marija lura fil-Knisja meta minn fuq il-gażin ta' Santa Marija t-tefa ta' ġebla l-bot mill-Knisja se tinħaraq ħarqa li se tpaxxi lajn.